Nitkellmu issa dwar il-qasam ambjentali b'Malta tinsab avvanzata aktar minn 14 il pajjiż tal-Unjoni Ewropea fl-istrateġija dwar il-bidla fil-klima. Ħabred dan waqt żjara li qed tagħmel f'Malta l komissarju Ewropea l bidla fil-klima Connie Hadegard, illi tinsab Malta biex tiddiskuti mal-Gvern l-azzjonijiet li se jittieħdu biex il-pajjiż ikompli jaħdem favur l-ambjent. Id-dettalji mill-ġdid ta' Marija Muscat. Jumejn, għar il-Ministeru ta' Rizorsi u Affariet Rurali għar l strategija Nazjonali għall-Adattazzjoni dwar il-Bidla fil-Klima, f'malta il-Komissarju Ewropew Koni Hadigad. Waqt l-għamal-ġurnalisti, il-Komissarju Hadegard qalet li tħossa soddisfatta li Malta ija 13 il-Pajis mis-27 pajis-membru tal-Unjoni Ewropea li fasslet Strategija Nazjonali għall-Bidla fil-Klima. Hadigard spiegat li bħalissa l-Komissjoni Ewropea et fassal l istrateġija għall-Unjoni li se tkun varata s-sena d dieħla fejn spiegħatu kol li kull pajisi kollu bżon azzjonijiet varji. It's very positive that there is an adaptation strategy, and actually, there is also a, a big project with Malta University where they are trying to give some input to the overall adaptation strategies of Europe. So, I would say that in adaptation, it's one area where Malta has something to offer. I think it's very good that they are now member state number 13 to have uh, an adaptation strategy. Mistoqsija minn Television Malta dwar xi pressjoni se tkun qed l-Unjoni Ewropea fuq il-komunità globali għal aktar azzjoni favur l-ambjent ħadegard ikkritikat il pajizi b'ekonomiji kbar li qed ixekklu il proċess għal dinja b'ambjent inqas imnidġis u użu ta' aktar enerġija nadifa bħall-Indja u ċina. Sostnit l-Unjoni Ewropea waħda ma tistax tagħmel id-differenza jekk il-pajjiżi b'ekonomiji kbar ma jagħmlux il-pass li naqsu mit-tniġġis li qed jaffettwa l-bidla fil-klima. Intant l strategija Nazzjonali għall-Adattazzjoni għall-Bidla fil-Klima varata mill-Ministru George Pollicino nar il-ħamis se tkun qed tfisser 72 azzjoni li lkoll jimmiraw li joħolqu impatt pożittiv fuq is-saħħa, il ilma, l-agrikoltura u t Aktar minn hekk min barra strateġija nazzjonali tim legali li juma huma esperti fil-qasam ambientali se jibdew jaħdmu fuq abbozz ta' liġi biex fl-aħħar s sena jitressaq għall-approvazzjoni tal-Parlament. Iżda, iż-żera f'Malta mill-Kummissarju Hedegard x'se tkun qed issarraf għal Malta. Tatna wkoll l-opportunità inħarsu lejn fejn edin fin-negozjati fil-qasam ta' tibdil fil-klima u fejn iridu morru. Speċjalment anka fil-qasam tal-Civil Aviation, u fil-qasam tal-attivita ta' trasport marittimu. Il-Komissarju Hedegard se jkola laqat ma' l-Prim-Ministru Lorenz Gonzi ma' l-Komitat Parlamentari għal-Affarijiet Ewropeju barranin kifu kol ma' għat diet mux governativi. Hedegard se tkun t pa' u kol għal-konferenza Euro-Electric li għat t-tella f u li ġib fl-imkien uffiċjali għolja mill-industrija l-enerġija fl-Europa.